Il-ħidma tal-Gvern Fawdex tinkludi ħafna affarijiet li qegħdin isiru għall-ewwel darba. Għal dan il-Ministru għal Għawdex Anton Refalo is-Sibt filgħaxija waqt attività politika fix-xara Għawdex. Sostna li grazzi għal att ta' inizjattivi ix-xogħol Fawdex qed jiżdied fosthom bl-Employment Aid Programme u att ta' investimenti bħal dak tal-Arestu. Innota kif ġew identifikati u implementati xogħlijiet li l-Awċini jistgħu jaħdmu f'Għawdex bħall-Uffiċċju tat-Taxxa, il-VAT u l-Istatistika. Tkellem ukoll dwar xogħlijiet ta' tisbieħ u proġett biex toroq bejn Ħondoq ir-Rumien, il-Qala, ix-Xewkija u s-Sannat, jiġifieri madwar 10 kilometri, isiru bit-tarmak. Qal ukoll li fl-aħħar se tinfetaħ l-ewwel dar tal-anzjani tal-Gvern f'Għawdex. Se jsiru studji dwar Airfield, se jitwaqqaf Kunsill Reġjonali għaż-żgħażagħ Ħawċin u se tkompli l-ħidma għal Cruise Liner Terminal u Yacht Marina. Min-naħa tiegħu il-kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, Cyrus Sengerer, irringrazzja lil Awċin li sena ilu emnu fil-messaġġ ta' bidla tal-Partit Laburista. Innota nuqqasijiet ta' Gvern Nazzjonalista fil-konfront tal-Gżira Awċija u saħaq li Gvern Laburista jemmen f'Għawdex u l-potenzjal tiegħu u qed issir ħidma biex Għawdex jibbenefika mill-massimu tal-fondi mill-Unjoni Ewropea. Sostna li Joseph Muscat għandu viżjoni għal pajjiżna, filwaqt li Simon Busuttil la għandu viżjoni u lanqas pożizzjoni bħal dwar il-kaċċa u l-Unjoni Ċivili. Il-kandidat Lino Bianco sostna li l-Gvern ilu 14-il xahar minn 5 snin fil-Gvern u l-pedament li qed ilesti fatt ta' setturi ġa qed jidher u jħalli l-frott. Tkellem dwar l-enerġija pożittiva ta' dan il-Gvern li għandu viżjoni ċara. U żied jgħid li fl-24 ta' Mejju għandna nivvutaw biex neleġġu l-aħjar nies biex jirrappreżentawna fil-Parlament Ewropew biex ikunu vuċi waħda u jiġbdu ħabel wieħed.